Żewġ persuni tkellmu mal-Pulizija u taw indikazzjoni għal min setgħet kienet il-bomba li allegatament xtara u prova jdaħħal f'Malta Jomic Calleja ta' 34 sena. Is-Superintendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit informaw il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek li fl-aħħar ġranet żewġ persuni tkellmu mal-Pulizija u taw indikazzjoni għal min seta' kien fil-mira tal-akkużat. Għaldaqstant il-prosekuzzjoni qalet li bħalissa tinsab fi stadju delikat tal-investigazzjonijiet tagħha biex tistabbilixxi jekk din l-informazzjoni hix veritiera. Fawissu illi għadda l-Pulizija marret f'Arizona fl-Amerika fejn hemmhekk kien hemm espert li neħħa l-isplussiv illi allegatament prova jixtri Calleja. Il-pakkett intbagħat lejn Malta mingħajr l-isplussiv fih. L-isplussiv li kellu jinġibaw Malta kien moħbi f'sound speaker. Allegatament, Jomic Calleja prova jixtri velenu, materjal radioattiv kif ukoll splussiv tat-tip C4. Allegatament l-imputat kien se jixtri dawn l-affarijiet taħt isem fals ta' Roger Tabone, iżda l-Żewġ, uffiċjal ta' Identity Malta, xedet illi l-isem ta' Roger Tabone ma nstabx fir-reġistru pubbliku. Fil-Qorti xed ukoll Karmel Grek, il-missier bioloġiku ta' Jomic Calleja. L-Ispettur Omar Zammit saqsih jekk qatt firma kuntratt biex jikri showroom f'Qormi u għawieġeb le għalkemm il-kuntratt juri firma u numru ta' karta tal-identità ta' Karmel Grek. F'xhieda f'seduta preċedenti s-sidin tax-showroom qalu li kien Calleja illi firma l-kuntratt. Għaldaqstant il-qorti ħaddret espert biex jeżamina l-kalligrafija tal-kitba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.